Komplew iż-żjarat tal-Partit Laburista fil-lokalitajiet li fihom se jsiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-ġimgħa filgħodu d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela żar is-Siġġiewi. Flimkien maħut minn dawn il-kandidati huwa dar it-toroq ta' Ċitta Ferdinand fejn tkellem ma' residenti li kienu qed jagħmlu l-qagħdi ta' kuljum u kif ukoll daħal f'diversi ħwienet. Waqt iż-żjara tiegħu Abela nnota l-potenzjal ta' żewġ proġetti partikolari. Wieħed mill-proġetti li naħseb jista' jsir huwa n-night shelter għal min huwa anzjan. Ilu jiġi mwiegħed dawn nemmnu li dan jista' jsir fil-leġislatura li jmiss dal-Kunsill. Post ieħor li laqatni kienet mitħna sabiħa antika qiegħda fil-qalba tar-raħal li tista' tikkwalifika għal proġett bl-għajnuna tal-Unjoni Ewropea. Faħar ukoll il-ħeġġa li teżisti fis-Siġġiewi fejn semma inizjattiva li saret mis-surmas tal-iskola primarja. Naħseb jiena il-Kulleġġ ta' San Ignazju l-iskola ta' eżempju wkoll tal-ħeġġa li hawn f'dan ir-raħal u hekk nixtieq ngħid u nfaħħar l-inizjattiva ta' Surmast Patrick Daċelis illi għamel proġett tal-pannelli fl-iskola primarja ta' San Ignazju l-Kulleġġ ġifieri illi ta' min tassew wieħed ifaħru. Fis-Siġġiewi joqogħdu iżjed minn 8,000 persuna u nhar il-11 ta' April f'isem il-Partit Laburista se jkunu jikkontestaw 8 kandidati.